insib ħafna pjaċir nindaħal f'affarijiet ta' ħaddieħor x'għandu x'jaqsam it-toilet u l-bowel movements tagħhom. Jew inti tbagħti biex toħorġu. U ġieħ. Taħrablu hemm għax ma jkunx xaffiħa jagħmilha u jitfaħa fuq il-nanieħ. Isajdi di tuġi tagħmellek xi mojito. Il-lallu men fejn sejrin bitnu il-poddata. Aw ma ġejtux biex tiżżewġu għax minna likom l-żwieġ huwa porno. Kieku mhux għax kont maid of honor mhux biex kont nitlaq. Dagħmel avviż fuq il-kanel ta' dranaġġ tal-Knisja waqt it-tieġ. Dak minnu hemm min. Dak li kraħ. Jien qed nixrob minn ġo fik. It's my opinion, you can either take it or trash it. Plummeting to new heights. Għax ġejjin tal-miskina. Issa reċentament Thailand kilt dudu kbirek jinfaq fħalqek bis-soy sauce. Ħadd ma jista' lina. Ħadd ma jafonga. Le? Ma tintiġi ma tfuħx. Jew offensive ngħidlek. Għax ma tħallx bħala intolerist. Għax ma nistax nikolhom. Le, l-affarijiet. Mela tlaqna.